L-aħħar stħarriġ illi sar mill-Awtorita tax-Xandir wera li l-istazzjon tar-radju Net FM żied l-udjenzi tiegħu. Dan hekk kif issa dan l-istazzjon kompla jissahhah fost l-aktar frekwenzi popolari f'pajjiżna. L-iktar programmi segwiti fuq Net FM huma Club 101 ippreżentat minn Eileen Montesin li jixxandar mit-Tnejn sal-Ġimgħa fin-nofstanhar ta' filgħodu. Wara dawk intervistati fl-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir semmew il-programmi ngħiduha kif inhi ta' Indri Qattart li jixxandar kuljum wara l-aħbarijiet tas-6 ta' filgħaxija. Kif ukoll Net Rush Hour, il-breakfast show ta' Net FM ippreżentat minn Mirrejl Bonello u Sergio Carbonaro. Net News ibqa' l-aktar li attira udjenza fuq Net Television. Dan fil-waqt l-aktar programm segwit huwa Net Live, programm ta' diskussjoni li jixxandar mit-Tnejn sal-Ġimgħa wara l-aħbarijiet tas-6 ta' filgħaxija, ippreżentat minn Robert Cremona. Isegwu id-drama Fattigi u dejjem tiegħek Becky. Il-programm Family Affairs ukoll għandu udjenza tajba. Eileen Montesin u l-familja tagħha jżommu l-appuntament tagħhom ma' telespettaturi ta' Net Television is-sibt wara nofsinhar.